Tiftakruha l-Ice Bucket Challenge, kulħadd jidħak, immorru xi barbecue, jitfawlna s-silġ, u mbagħad ninnominaw il xi ħadd ieħor, u mbagħad kważi anke xbajna minnha. U din is-sena bdew jgħidu kemm qed nirrepetu, ħatoqgħodu terġgħu tagħmluha di x'nambuha, dak kważi vizzju, imma illum ħankunu nafu eżatt għalfejn din kienet qiegħda ssir. L-ALS. X'inhi l-ALS? Din hija marda serja ħafna. U llum ħallaqqakom ma' Bjorn. Bjorn huwa persuna milqut minn din il-marda. Bjorn, x'inhi l-ALS? ALS hija marda neurodegenerativa li taffettwa il-motor neurons jgħidulhom tal-ġisem li daw jibdew mutu pratikament bil-marda jaqtaw l-kuntatt minn man-nervituri u eventwalment jaqtaw l-kuntatt minn mal-muskulatura. Meta l-muskulatura tibda tmut, il-ġisem jiġi paralizzat u eventwalment dil-ħaġa twassal għal-mewt. Inti għandek din il-kondizzjoni, u ġek? Eżatti, sfortunatament ftit xhur ilu skoprejt li għandi dil-kondizzjoni u l-età medja li tagħmel minn tkun taf li għandek dil-marda sa tmiem jeta bejn 3 snin, 4 snin. Kemm għandek żmien? Għandi 28 sena ħlaq 29. Biex isir dan l-istudju fuq din il-marda, ovvjament irid ikun hemm ħafna flus. U jiena staqsejt lil Bjorn x'qegħdin jagħmlu issa biex ovvjament jinġabru dawn il-flus. L-avwar dil-marda jila skoperta 200 sena, xorta m'hawnx kura sal-lum il-ġurnata, ġifieri dik hija l-ikbar problema. Li qed nagħmlu aħna issa dis-sena waqafna l-Fondazzjoni ALS Malta bilan li nżidu l-għarfien fuq il-marda, ntajbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies, kif ukoll nippuxxjaw ħafna riċerka li finalment hija l-iktar ħaġa fundamentali tista' tagħti tagħmel daw kollha li tisofru mill-marda li forsi kollhom xaqta daw li forsi xi darba tinstab kura l din-marda daqshekk kif raw irrida. Bħalissa fuq l-iskrin qegħdin taraw dik il-website, ovvjament idħlu fiha ħalli minn hemmhekk tistgħu tagħmlu lotjiet tagħkom, barra minn hekk hemm żewġ numri ta' SMS ukoll abbinati ma' ċifri biex intom tagħmlu lotjiet tagħkom. Kull sena kemm ifeġġu nies diagnosed din il-marda? Emni, dis-sena toħra f'ajdija tipo anke Malta jmin diġà ħarġu xi 20 każ ġdid ta' din il-marda. Madwar id-dinja kollha jħorġu xi 100,000 każ. Ġifieri l-marda mi daqshekk rari daqskemm wieħed jaħseb. Dil-marda ma tħoss l-ebda ġieħ ta' xejn, hija painless kif jgħidu, sempliċement jibdew jinqata' l-kuntatti minn mal-muskoli u daqshekk. Kont qed nilgħab sports, futbol normali kif nagħmel dejjem. U ma bdejx inħoss l-istess saħħa f'saqajja kemm kont inħoss is-soltu. Għall-ewwel ma tajx każ għax tibda bil-mod il-marda hija waħda progressiva. Però ma' żmien l-effett dejjem beda jiżdied iktar. Minn meta skoprejt d-dijanjosi li għandek, tiġar bdejt tara differenza f'ġismek inti? Iva, fis-sens anke fil-verta daqsxejn xhur qabel bdejt nara daqsxejn differenza. Minħabba li dil-marda hija ħafna diffiċli biex tinterpreta. L-iktar sinjal li tuk huwa l-progress li jsir fuq lura, ovvjament, kemm tmur lura aktar inti fi żmien. Ma pratikament kull xahar, kull ġurnata tiskopri xi diżabilità żgħira ġdida li daw dejjem waħda tot mal-oħra u fl-aħħar tax-xahar jakkumulaw xi ħaġa ġdida li ma tkunx tista' tagħmel iktar. Fl-aħħar li jiġri pratikament imutu l-muskoli involuntari tal-ġisem li huma dawk tan-nifs. Jibda jinqatalek nifsek u eventwalment, sfortunament, tispiċċa tmutu. Sinjuri, din hija r-realtà ta' Bjorn. Aħna min-naħa tagħna ħankomplu nagħmlu minn kollox biex ngħinu lill-ALS Malta ovvjament jikomplu jinġabru dawn il-fondi ħalli isir dal-istudju fuq din il-marda errieda kif spjegalna il-ħabib tagħna Bjorn. Mal-mikrofonu tagħna Bjorn jispiċċa b'dan il-messaġġ. L-aspett ta' xogħol pratikament tajt kollox dedikajt il-ħin tiegħek kollu. Għal dil-fondazzjoni, is-sodisfazzjoni li minna hija xi ħaġa tipo imprezzabbli.
li tmur ix-xogħol bil-naf kif inhi l-marda u forsi kemm fadal ħin, max fadal sens li toqgħod taħdem għal flus u iġġemma jew naf tagħmel futur. Ma narax raġuni għalfej għandi nkompli naħdem forsi sena iktar jew sena inqas. Din li tgħin in-nies u tru l-fondazzjoni, tieni motivazzjoni, tieni sodisfazzjon u eventwalment nkun nista' ngħid li ħallejt xi ħaġa pożittiva wara ġifieri. Dik hija l-idea.